Qatt ma ninsa jum l-om ta' dik is-sena, meta għaddejt minn mument tassew sublimi għal mument ieħor mill-aktar redikolu ta' paniku, kollox f'temp ta' ftit sigħat. Il-bniet tiegħi kien għadhom waħda ta' 4 snin u ż-żgħira ta' 2. Kont tqila bit-tielet tarbija. Konna l-koll imbidlin u puliti għax kien il-ħadd. Wasanna l-knisja kmieni biżżejjed biex insibu post fuq quddiem. It-tfal vera ġabu ruhom tajjeb dakinhar, iqalbu fil-ktib tal-knisja bl-istampi li kont ħadtilhom miegħi. Il-kbira kienet kultant iddur lejja tkellimni biex tistaqsini minn taħt l-sien mistoqsijiet tqal dwar il-bambin. Il-fader tgħidx kemm qal kliem sabiħ fuq l-omm u jien kont qed inħossni fis-seba' sema' bulidi kwieti madwari u żewġi ħdejja. Wara l-qudiesa, in-nisa anzjani kollha ġew jifirħuli għall-familja sabiħa li kelli u jien noxa bil-kumplimenti u ferħana b'dik il-libsa bajda li xerqitli wisq. Murna f'restorant biex niċċelebraw il-jum dedikata lija. X'ġurnata sabiħa, inkwiet u problemi ta' xejn. L-unika diffikultà kienet biex niddeċidi jekk nuħux ġelat tal-frawli inkella taċ-ċikkolata. Imma fjum l-om ir-restorant ikunu mballati bin-nies, kellna nistennew ftit fil-kju u tfal bdew jitqarqċu jiddejqu. Malajr waqatilhom ir-raġġiera li kellhom fil-knisja. Fl-aħħar poġġejna fuq mejda u ħadd irruħ meta wara sija nistennew wasal l-ikel. Imma ma tantx domt ingawdi, iż-żgħira bdiet toqmos fuq is-siġġu u ndunajt li kellha bżonn tmur it-toilet. Ħarist lejn żewġi forsi jsalvani mis-sitwazzjoni, imma povru raġel, avvolja kien jum l-om ma kienx se jieħu t-tifla fit-toilets tal-irġiel. Ġrejt kemm flaħed bit-tifla f'dirajja biex nilħaq inwassalha fil-ħin, imma kollu kien għal xejn, kien tard wisq. Ir-riżultat kien spettakolari, ċaflis u tidlik ma' kull imkien. Ippruvajt nirrimedja u nnaddaf bil-ftit tissues li kelli, imma aktar kelli bżonn ta' xi bawżer ilma biex nirrimedja għad-diżastru li għamlet binti. Blajnuna talla rġajt lura fuq il-mejda u binti tarmi rwejjaħ speċjali. Malli poġġejt bil-qeda, intbaħt li l-libsa tiegħi ma kienitx għadha kollha bajda. Qalbi ridet tinżel f'imsarni, m'hemmx għalfejn ngħid li ma għadniex nitnikru wisq fuq dik l-ikla. Liema mument ta' dak il-jum l-om kien juri xi fisser tassew li tkun omm. Hemm dak li żgur ser isemmulek u joxew bix-xena sabiħa ta' familja ideali maquda titlob waqt li konna fil-knisja. Waqt li oħrajn żgur jaqbżu fuq l-inċident fir-restorant biex juri kemm hi miżerabbli l-ħajja ta' mara li trabbi. It-tnejn jiżbaljaw. Il-ħajja tal-omm ma tistax tiġġudika mill-mumenti sbieħ jew minn dawk koroħ biss. Hija x'imkien fin-nofs. Il-ħajja ta' kulħadd hija mimlija minn dak li hu ordinarju u ta' kuljum, kemm is-sabiħ u kemm l-ikraħ. Li jgħod u kif u għaliex dak li jkun jgħix u jaqdi d-doveri tiegħu. Is-sens ma ssibux meta tagħmel li jkollok tagħmel biex toġob lil boss, jew biex tibni reputazzjoni, jew biex taqla l-flus. Is-sens fil-ħajja sibu meta dak li tagħmel tagħmlu għax tħobb u tixtieq il-ġid ta' min tħobb. Tagħmel x'tagħmel l-omm jew tibqa' d-dar trabbi jew tmur taħdem, l-essenzjal fil-missjoni tal-omm huwa li tħobb. Ix-xogħol tad-dar jiġi t-tieni, aktar importanti li tkun hemm biex tisma' t-tfal jirrakkuntaw x'ġara l-iskola milli biex taħsilhom u ssajrilhom. Aktar importanti li tarbija ssib pari dejn miftuħa biex jilqawha meta titlaq timxi. Ferm aktar importanti li jom issib iż-żmien biex tinżel għall-kub tiegħek titlob għal ulieda adolescenti biex ma jitħawdux. Aħna l-ommijiet inħlaqna biex inħobbu. Il-ħajja tatina minn kollox. Daqqa tirċievi xi kard jew fjuri li jferħulek qalbek u minuta wara jkollok diżastru għaliex it-tifla għamlet taħta jew irremettiet. Mument ikollok il-ferħ li tgħallem lil bintek l-ewwel kelmiet u mument ieħor tkun imwerwra u msarnek f'saqajk għaliex trid titgħallem lil libnek isuq il-karozza. Aħna l-ommijiet kapaċi neħdu kollox u nilqgħu kollox għax hekk jaf jagħmel min iħobb.